L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta ħabret il-bini ta' żewġ mini Ġodda u Flyover fil-junction tar-roundabout tal-Gudja, proġett li għandu lan li jtejjeb l-aċċess lejn il-mini ta' Ħal Kirkop, il-Gudja, l-Ajruport u l-Port Ħieles. L-Aġenzija spjegat li roundabout eżistenti se tkun iddiżinjata u mibnija mill-ġdid biex tiffaċilita l-aċċess minn u lejn il-Gudja u ħalaxa. Dan fil-waqt li se tiġi mtejba wkoll il-bypass lane li tħaffef li vjaġġar fid-direzzjoni tat-Tramuntana mill-ħruġ tal-mini ta' Ħal Kirkop lejn via l-avjazzjoni. Fuq ir-roundabout se jkun hemm flyover ġdida li sservi ta' pont bejn il-karreġġata tan-nofsinhar ta' via l-avjazzjoni u triq l-ewwel titira fid-direzzjoni lejn il-mini ta' Ħal Kirkop. Għaldaqstant jekk wieħed ikun irid imur lejn il-mini ta' Ħal Kirkop biex jibqa' sejjer Ħal Kirkop, l-Imqabba, il-Qrendi, Żurrieq jew Ħal Safi m'għandux għalfejn idur mar-roundabout. B'dan it-tibdil tliet rotot li bħalissa jiltaqgħu jaqsmu kontra xulxin mar-roundabout issa se jgħaddu mill-mini taħta jew mill-flyover fuqha biex jonqsu riski ta' aċċidenti u l-ħin tal-ivvjaġġar għal eluf ta' persuni li ta' kuljum jgħaddu minn din il-junction. Il-proġett mistenni jitlesta s-sena d-dieħla u se jinqasam fi 3 fażijiet. Il-Ministru spjega ma' One News li lan tal-proġett huwa li jiffaċilita t-trasport u l-mobilità minn post tal ieħor, speċjalment bejn il-Port Ħieles u l-Ajruport, kemm fejn jidħol il-ġar tal-passiġġieri kif ukoll il-merkanzija. L-intervent li tħabbar dal-għodu minni u minnant Infrastruttura Malta bażikament jirrelata f'ħolqa importanti kemm għal l-Ajruport ta' Malta kif ukoll għal Freeport li huma żewġ ċentri ta' loġistika importanti għal pajjiżna. Fakkar li l-Gvern huwa kommess li jkompli jinvesti fl-infrastruttura u aktar minn kollox jiffaċilita l-ħajja ta' kuljum ta' eluf ta' persuni li jagħmlu użu mit-toroq Maltin. Hemm eluf ta' familji li jgħixu f'din iż-żona u allura qabel il-mini ta' Ħal Kirkop il-ħtieġa li jkun hemm żewġ mini oħra kif ukoll flyover sabiex dan il-bottleneck li nħoloq matul iż-żminijiet ikun indirizzat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.